B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzi ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin offru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Peter Paul Zammit. Lum il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-Martri Santa Ċiċilja, patruna tal-mużiċisti. Ejjew nitolbu biex aħna wkoll narfu l-iskop tal-kant tagħna fil-Knisja. Ħafna drabi ftit nipparteċipaw, imma kif jgħid Sant'Ugustin, min ikanta qiegħed jitlob għal darbtejn aktar. Għaliex il-kant juri tassew il-ferħ tagħna li jinfaħru lil Alla. Jew għalhekk nidħlu hekk għal din iċ-ċelebrazzjoni b'dan is-sens li aħna nixtiequ nfaħru lil Mulej f'ħajjitna. U fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek Mulej iqaf magħna u bil-għajnuna ta' Santa Ċiċilja ilqaj talbhom li qegħdin nagħmlulek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni ħarest u rajt sħaba bajda u fuq isħaba kien hemm bil-qiegħda wieħed donnu iben ta' bniedem, b'kuruna ta' deb fuq rasu u minġel misnun fidu. U mit-tempju ħareġ anġlu ieħor jgħajjad bleħen qawwi lil dak li kien bil-qiegħda fuq isħaba. Mitt il-minġel tiegħek u waħsad għax waslet is-sija biex taħsad, għax iħsad tal-art misjur sewwa. U dak li kien bil-qiegħda fuq isħaba xejjer il-minġel tiegħu u l-art sarilha il-ħsad. U imbagħad mit-tempju li hemm fis-sema ħareġ anġlu ieħor li kellu hu wkoll minġel misnun. U anġlu ieħor li kellu s-setta fuq in-nar ħareġ minn ħdejn l-artal u għajjad bleħen qawwi lil dak li kellu l-minġel misnun u qallu: Mitt int il-minġel il-misnun u iġbor l-għenieqed tad-dilja tal-art, għax l-għeneb tagħha sar. U l-anġlu xejjer il-minġel tiegħu lejn l-art, qata' l-għenieqed tad-dilja tal-art u xeħithom fil-masra l-kbira tal-korla ta' Alla. Il-kelma tal-Mulej. Il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Għajdu fost il-ġnus il-Mulej isaltan u iżom sħiħa id-dinja biex qatt ma titħarrek u li jiġġudika il-popli bis-sewwa. Il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. ħajjifirħu ismewiet u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajifraħ ir-raba u kull ma fih u jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Quddiem il-Mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Il-Mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Alleluja, alleluja, alleluja. Ibqa' fidil sal-mewt jgħid il-Mulej u jien nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm xi Jehud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjen b'ġebel sabiħ u għotjiet. Iżda Ġesu qalilhom kull ma qegħdin taraw għad jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. U huma staqsewh u qalulu: Mallem, issa dan meta għad jiġri? U x'se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu waslu biex iseħħu? Qalilhom: Araw li ma titqarqux, għax għad jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jiena hu u iż-żmien wasal. Tmorrux warajhom meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi. Tinħażdux għax jeħtieġ li l-ewwel jiġri dan iżda t-tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom: Għad iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna, l-art teżżeż bil-kbir, b'ħafna fnadi jkun hemm ġuħ u mart li jittieħed u fis-sema jiġru il-ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Il-kelma tal-mulej. Ma ninsewx eżies li Ġesu, partikolarment anke fil-Vanġelu ta' Ġwanni, kull meta jitkellem mit-tempju, ma jitkellimx sempliċement mit-tempju tal-ġebel, imma mit-tempju tiegħu innifsu. Infatti jgħid: Waqqgħu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' nibnieh. U anke hawnhekk meta Ġesu u l-Lut qegħdin jiftaħru bit-tempju sabiħ li kellhom, Ġesu jgħidilhom għad jiġi żmien li ma tibqax ġebla fuq ġebla, kollox jitmermer jispiċċa, imma hemm tempju wieħed li ma jispiċċax. It-tempju li huwa jien u int. Anke jekk il-ġisem tagħna jitmermer fil-trab, għad jiġi glorifikat. X'ħajjibqa' minni u minnek? Ir-relazzjoni ta' mħabba u ta' tifħir tagħna ma' Alla. Kull meta nidħlu minn dak il-bieb fit-tempju, il-bieb tal-knejjes, ngħidilkom biżdin, ifisser Kristu. Jien dieħel biex niltaqa' ma' Kristu u biex issa Kristu jidħol fija u jien insir il-veru tempju. Għax fit-tempju x'jagħmel il-bniedem? Ifaħħar u jbierek lill-Alla. U għalhekk il-mulej mela eżies qiegħed jagħtina dan iż-żmien biex aħna f'dan iż-żmien li għandna għażiż nintebħu b'żewġ ħwejjeġ. Kemm iħobbni Alla u nitgħallem jien inħobbu u nirringrazzjawh. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja l-mulej. Biex il-qalb tagħna tkun dejjem mimlija bil-paċi tiegħu u mill-qalb tagħna joħroġ dejjem kliem ta' tifħir u glorja lill-Alla. Fiduċjużi fl-imħabba tal-mulej Ġesu. Ejjew aħna wkoll ħuti inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbu biex il-Knisja tkun sinjal ta' dawl li jdawwal il-qalb ta' kull bniedem. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex nintebħu li dak li ju tad-dinja kollu għad jgħaddi, imma tibqa' biss sħiħa l-imħabba tagħna lejn xulxin
u lejk nitolbu. Jitolbu għal morda l-anzjani biex isibu persuni li juruhom l-imħabba ta' Ġesu billi jduru bijom u jieħdu ħsiebhom fl-isptarijiet kif ukoll fid-djar tagħna nitolbu. Jitolbu biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu il-Mulej jibierek il-familji tagħna biex huma wkoll jikbru dejjem fl-imħabba ta' bejnietom lejn xulxin u lejn ħutom nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. U Alla li bil-qawwa tiegħek ħlaqt id-dinja b'kull ma fija, fil-provvidenza tiegħek wassal kollox sa tmiem u wilqa' dawn it-talbiet tagħna biex imqawwija mill-Ispirtu aħna nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-Mulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek fit-tifkira tal-martri tiegħek Santa Ċiċilja li jebda t-ġrib ma kellu l-ħila jifrida mill-laqda tal-poplu tiegħek. Bi Kristus Jedna, il-Mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex Santa Ċiċilja ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' jismek biex bħal Kristu b'demma hija tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-aġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħa lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristus Jedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma njefqu nfaħruk fuq l-art u bla għeda intennu il-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-Eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek min ġej fisem il-Mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint Mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem.
id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex ġogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kolli. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddej tiegħek Peter Paul u l-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħal ma naħfru lill-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħarruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħarruf. Mulej ma jsoqlix tħol taħt is-saf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa għamel li nsiru nixbħu lil Santa Ċiċilja fil-qawwa tal-għaġeb li wriet sal-aħħar biex jistħoqilna niksbu il-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristus Siedna. Idu fl-imkien tliet avamarijiet hekk u nofru dawn tliet avamarijiet għal ħutna li minħabba l-fidi tagħhom qegħdin nisofru persekuzzjoni għal tant insara li huma ippersegwitati. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.